Ex kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali li għaddiet tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil talab li l-Partit ta' Adrian D'Elia biex ikun trasparenti fuq is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit. Fuq ix-xandir nazzjonali wien Hewitt affaċċja lis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Francis Zambit Demek u ġibidlu l-attenzjoni kif għalkemm it-tmexxija qed tagħti l-impressjoni l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista huma war tużar, Clyde Poole li kien qal mod ieħor ftit ta' xhur ilu. Għax Francis qed jgħid li kollox war tużar, il-finanzja li fissod, però mbagħad għandek dikjarazzjonijiet mis-Segretarju Ġenerali ta' qabel Francis Clyde Poole. Li qed ipendi xenarju totalment differenti, qed jgħid li hemm dejn kbir li kemm qed tlaħqhom mal-interessi tad-dejn. Id-dikjarazzjonijiet in-nies jibdew jieħduhom at face value. Fi frar li għadda hekk kif kien ir-reżenja mis-Segretarju Ġenerali għax ma felaħx iżjed mill-bsatin fir-roti u l-ġlied bejn il-fazzjonijiet, Clyde Poole kien tkellem dwar il-miljuni kbar ta' dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista u sejjaħ l-interessi li jakkumulaw mid-dejn bħala mażra ma saqajn il-partit. Nista' ngħidlek il-dejn huwa kbir u ta' miljuni kbar u hemm interessi għax dux diklar l-interessi ta' mijiet ta' eluf fis-sena. Mela allura dak id-dejn jew aħjar dawk l-interessi huma mażra ma saqajn. Ġifieri ma tiċħaċx li l-PN għandu dejn ta' 25 miljun. Għandu dejn ta' miljuni kbar. F'dan il-kuntest wien Hewitt talab li t-tmexxija nazzjonalista ta' Adrian D'Elia biex taqta' ras din il-kwistjoni dwar il-qagħda finanzjarja imwiera tal-Partit tal-Pjetà u tippubblika l-kontijiet. Naħseb it's high time li biex taqta' wadar baqal dejjem dan id-diskors tad-dejn u li tkunu naħseb trasparenti, naħseb għal-ġid tal-Partit stess. Illi t-publika u xilu ma l-accounts tal-Partit Nazzjonalista, tal-Media Link, għax t-taħħar bil-axħar Media Link, shareholder u l-Partit Nazzjonalista, u tal-trust fejn hemm il-proprjetà. Ħalli tkun 100% ċara x'inhi s-sitwazzjoni tal-partit u nibdew naqtgħu dawn l-nuwen. Bid-Deputat Nazzjonalista ta' 80-ijiet Francis Zambit Demek, viżibilment skomdu u xi daqqiet ħares l-isfel hekk kif ħabat jiddejja b'dak li kien qed jgħidlu wejn Hewitt. L-eks kandidat nazzjonalista qal li hemm messaġġ ikun fl-inċenti fejn minnaħa Poole jgħid li hemm dejn enormi bil-partit mhux ilaħħaq mal-interessi u minnaħa l-oħra t-tmexxija qed tgħid li hemm finanzi fis-sod. Hemm ħafna mixed messages hemm barra jkollok Clyde Poole minn lat jgħid għandek dejn enormi il-partit bil-kemm qed ilaħħaq mal-interessi. U situazzjoni il-penġi s-sitwazzjoni. Okej, wejn. Għada għaw inti u s-sa Robert Dalli kux għadkom interess għedin u għed segretarju ġenerali u għedda patat kap, għed għajdu l-finanzi fissot. Mela, Francis, kunu trasparenti u pubblika u eżattament il-situazzjoni finanzjarja ta' tlet entitajiet li għamlu Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.